F'intervista mat-Times of Malta, l-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar kif il-Gvern qed jimbotta lejn żvilupp u investiment li jħarsu aktar lejn il-kwalità. Meta mistoqsi dwar temi ambjentali, l-Prim Ministru Abela kien ċar u saħaq li l-Gvern qed jagħti direzzjoni ċara favur żvilupp intelligenti u ta' kwalità fosthom anke fi proġetti li qed joħorġu sejħiet pubbliċi għal-jom għall-privat. Fost dawn semma l-proġett tax-xaleh ta' Sliema u fuq il-binja tal-Evans fil-Belt Valletta fejn il-Prim Ministru qal li fuq din tal-aħħar il-Gvern se jesiġi li tiġi preservata l-faċċata tal-binja biex tinżamm l-estetika u bekk isir investiment ta' kwalità u proġett sabiħ. Fl-Evans tkellimna mal-UNESCO. Il-proġett li se nniedu ftit tal-jiem oħra se jkun wieħed illi l-faċċata tal-Evans ma tistax tiġi preservata. Mela hemmhekk se nuru il-modelli għandna aħna ta' kwalità, restawr tal-antik u mbagħad ikun jista' jsir l-iżvilupp. Il-Prim Ministru fakkar ukoll fl-inċentivi fiskali li kompla jwessa l-Gvern fil-budget biex jipproteġi l-karatteristiċi tad-djar Maltin u Għawċin. Hawn semma li frankar tat-taxxa għal min jinvesti fi proprjetà antika, f'żona ta' konservazzjoni urbana jew fi proprjetà li ilha battala. Intant il-Prim Ministru kien mistoqsi dwar it-tibdil fil-pjani lokali wara li din il-kwistjoni reġgħet tiġi diskussa fid-dominju pubbliku. Nifel mhux qed tmissuh il-local plan. Ħadd ma qal għandu jintmiss il-local plan. Inti x'taħseb? Jien nagħmel li m'għandux jintmiss. Għaliex toħloq inġustizzja. Mark, toħloq inġustizzja meluf ta' nies li huma property owners fil-pajjiż. Il-Prim Ministru tkellem fuq il-ħtieġa tal-bilanċu biex pajjiżna jibqa' jattira investiment ta' kwalità biex ikompli esperjenza tkabbir ekonomiku li bih jibqa' jsostni l-għajnuna u jintroduċi miżuri soċjali. Mat-Times il-Prim Ministru rimarka li skont stimi tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF is-sena d-dieħla l-ekonomija Maltija se tikber b'6 darbit iktar mill-medja taż-żona euro. Sostna li rridu nibqgħu naħdmu u nagħmlu iżjed biex qatt ma nistaġnaw għax bekk biss jibqa' jikber il-pajjiż u joħloq il-ġid għal kulħadd. Hekk tgħid li llum min sodisfatt biżżejjed ngħidlek le walla ħares xi darba ngħid tara għamilna biżżejjed ejja nżommu status quo. Għax hemmhekk ikun il-mument li nibdew mixi lura. U ma rridx nipparaguna wisma ta' qabel imma dejjem tagħmel paragun inti bejn l-2008 u l-2013 meta inti kellek gvern li ħass li għamel biżżejjed tal-pajjiż u mela m'għamilx pożittiv amministrazzjoni nazzjonali stata żgur għamlet pożittiv imma ġiet f'mument illi ħassita li l-istatus quo kien konvenjenti għaliha u morna l-baħar għax l-ekonomija tal-pajjiż staġnat melint funzjoni ewlenija tiegħi bħala Prim Ministru li tkun li kostantement lill-membri tal-kabinett imma l-industrija anke l-investituri ejja ħammorru l-qudiem il-Ministri jaħdem ftit iktar mill-Ministri. Min mill-Ministri jaħdem ftit iktar? Kollha din jaħdmu u kollha kemm huma jridu jaħdmu iżjed.